Il-kellima tal-Partit Nazzjonalista fl-attività politika fil-każin tal-Partit Nazzjonalista f'Birkirkara ingħaqdu taħt it-tema riforma u tiġdid. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius fetaħ id-diskors tiegħu billi saħaq li qegħdin ngħixu fi żminijiet straordinarji. Tul id-diskors tiegħu u għamel referenza żminijiet ta' Gvern Laburista li għandu legat ta' skandli. Ma ninsewx il-lista sħiħa ta' skandlu u korruzzjoni. Il-kwabi tal-kuntratti, il-Power Station, il-bini tal-Power Station, 365 miljun garanzija bankarja, it-tanker f'nofs il-bajja ta' ma jistax los, żjarat l-Azerbajġan, ix-xiri taż-żejt u 14 miljun, il-kumpaniji fil-Panama u Trust fi New Zealand ta' Keach Kembri u Konrad Mizzi. U semma wkoll qtilu skandli li saru fi gvernijiet laburisti fil-passat. Żied jgħid li qudiemna għandna l-istess gvern li tħanżer u ħataf l-istituzzjonijiet u dan anke wara li l-Partit Nazzjonalista wissal lil Joseph Muscat dwar ir-riperkussjonijiet li se jkollu pajjiżna jekk iżomm madwaru lil Keach Kembri u lil Konrad Mizzi. Beppe Fenek Adami li huwa l-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Sigurtà Nazzjonali u l-ġlieda kontra l-kriminalità wassal messaġġ b'saħħtu b'appell lin-nies biex iżommu rashom mollija anke wara l-kriżi li pajjiżna jinsab fih. Żommu raskom mollija, kunu kburin li għal darb'oħra qegħdin fuq in-naħa tajba tal-istorja. U għażiet jgħid li s-soċjetà ċivili għamlet rivoluzzjoni bi protesti ċivili paċifiċi. Bis-soċjetà qed isservi ta' eżempju ta' perseveranza, determinazzjoni u kuraġġ. U qal li peress li aħna ninsabu maqudin bħala poplu li nħobbu lil pajjiżna, irridu li flimkien nistinkaw sabiex toħroġ il-verità u ssir ġustizzja. U ringrazzja lis-soldati u lill-pulizija tax-xogħol serju tagħhom u għedt li l-Gvern Nazzjonalista jerġa' jagħmel lil korp tal-Pulizija u l-Forzi Armati gburin li huma pulizija u soldati. Il-Minority Leader tal-Kunsill Lokali ta' Birkirkara, Justin Xkembri, fid-diskors tiegħu għamel enfasi li minn Birkirkara ħarġu kapijiet li ddefendew u kienu t-tarka tad-demokrazija f'pajjiżna. Din l-istess demokrazija hija llum medda wara li Gvern Laburista ġab miegħu Prim Ministru illeġittimu li għandu jdeħħ imċabsin bid-demm. F'sitwazzjoni bla preċedent fejn għandna Kastilja u dawk in-nies li huma qrib il-Prim Ministru illeġittimu ta' pajjiżna bedejhom imċabsin bid-demm ta' assassinju li mhuwiex biss ta' ġurnalista imma huwa l-assassinju tal-libertà ħielsa f'pajjiżna. U qal li hemm bżonn li nipproponu mill-Oppożizzjoni riformi li jkollhom bidla nazzjonali. Żied jgħid li hemm bżonn li l-prijorità tkun lokali b'politika proattiva li tolqot il-ġid lokali.